Il-mexxejja tal-gruppi politiċi fil-Parlament Ewropew bl-eċċezzjoni tal-IPP ta' Roberta Metsola u David Casa iffirmaw dikjarazzjoni ta' koalizzjoni li qed tirrifjuta li tiġi normalizzata il-kooperazzjoni jew xi tip ta' alleanzi ma' partiti tal-lemin estrem jew gruppi b'influenzi radikali. Dan qaluh il-kandidati laburisti għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Alex Agius Saliba u Maria Sara Vella Gafà fejn sostnew li din id-dikjarazzjoni hija waħda bażika li titkellem fuq id-dinjità, il-libertà, is-saltna ta' dritt u rispett lejn id-drittijiet tal-bniedem, inkluż il-protezzjoni ta' nies ġejjin minn minoritajiet. Din id-dikjarazzjoni twildet wara li membru tal-Parlament Ewropew safa aggredit tal raġunijiet politiċi minn 4 żgħażagħ. Saret ukoll wara inċidenti fi Stokkolma, Spanja u l-Belġju minn attivisti tal-lemin estrem, inkluż każi ta' disinformazzjoni, aggressjonijiet u kliem ta' mibeda f'diversi pajjiżi. L-Ewroparlamentari u kandidati Alex Agius Saliba saħaq li l-grupp tal-Popolari Ewropej, partikolarment Manfred Weber, bħal sħabu Simon Busuttil, Metsola u Casa jibqgħu ma jinbidlux, jippritkaw ħaġa imma jagħmlu oħra għax l-unika ħaġa li importawhom minna hi li jgranfaw mal-poter. In-nazzjonalisti u l-Ewroparlamentari tagħhom f'Malta jgħidu mod u barra minn xtutna jagħmlu mod ieħor. Kellhom opportunità tad-deb sabiex they walk the talk, sabiex fl-aħħar mill-aħħar dawn iwettqu dak illi jitkellmu tan dwaru fuq dawn il-prinċipji li għalihom huma jgħidu il-kavallo di battalja, imma fl-aħħar mill-aħħar dikjarazzjoni tant importanti bħal din kellna skiet itarrex f'Malta. Ma smajt l-ebda dikjarazzjoni min-naħa ta' David Casa, min-naħa ta' Roberta Metsola, min-naħa tal-kandidati tal-Partit Nazzjonalista għalfejn din id-dikjarazzjoni ma ġietx iffirmat. Il-kandidata Vella Gafà semmiet kif fi Brussell l-anijiet tal-Partit Nazzjonalista huma biss għall-avanz personali tagħhom u biex jattakkaw lill-gvern. Dan jagħmluh għaliex fi Brussell imorru għal ġiex raġunijiet prinċipali. L-ewwel waħda għall-avvanz personali tagħhom u t-tieni net imorru Brussell biex jattakkaw lill-gvern Malti, biex jattakkaw lil Malta tagħna. U allura id-distinzjoni hija ċara u netta bejn il-membri parlamentari Ewropej tal-Partit Nazzjonalista u l-membri parlamentari Ewropej tal-Partit Laburista kif qal tajjeb ħafna Alex. Ix-xogħol li jagħmlu fl-aħħar snin il-kol kemm aħna nafuh. Fil-partit ta' Bernard Gregg diġà indikaw kif se jużaw l-odda kollha għad-dispożizzjoni biex mill-Parlament Ewropew jattakkaw lill-Laburisti u lil Malta kif tenna l-Ewroparlamentari u kandidat David Casa fl-aħħar jiem. F'dadija mnebħa biss mill-mibeda dan saħansitra ddikjara dik li sejħilha gwerra qaddisa kontra il-Labour, xi ħaġa li sabet l-appoġġ anke tal-kap Bernard Gregg innifsu. Fil-Parlament Ewropew se nagħmel ħilti kollha gwerra qaddisa biex nara illi dawn in-nies wasthom ma jkunx Kastilja. Jiena se nagħmel gwerra kontra tagħhom bl-għodda kollha li qatt mu sajt sissa.